Daniel. Sa ftit senilu, Daniel kien marit. U llum fiq. Ommu se ttir bil-ferħ. U feraħ, u llum żoħenna l-tifel bħal-ħaddieħor normali. Daniel jagħmel 3 xhur l-Ingilterra. Fimni, kienet naqa' kera, x'kalli nħalli t-tifel ieħor warajja, mint 3 xhur. L-Ingilterra, mbagħad kompla ftit ieħor bil-kimo. Ma rajt issa, għaddielu. Qabel l-operazzjoni, ommu ma riditx tinfiret minnu. Kien fidi xin intalaq u t-tabib ħajħodu li. Bla ma rridx bit-tolura jinx ma rridux jitlaq it-tifel. Li kaċċewni għallu li titla fuq. Ma wara l-bib għad ma ħallajtux waħdu. Għatlu l-mammi xin tiftaħajnek għamnek ħadkun miegħek. Dejk ħadkun il-mammi. Daniel kien jgħid lill-ommu biex ma tikbix. Mammi tibkix int mur titkellem fuq television. Tawx tibki mammi. Kien jgħidli. Jien waħda li ma nitkellemx inżomm kollox ġa fija. Ma kont ngħid minn għal ħares jiġrilu xi ħaġa. Għalhom Daniel, Puttinu kien kollox. Kollox hu. Huma jgħinuna, nalla kien huma. Daniel titlobkom bil-qalb. Għajnuna l-Puttinu, għax ma tafx jekk tiġi bżonnu. Jien qatt ma kont ngħid li ħajkolli tifelek. Bit-telefonata tiegħek inti se tkompli tgħin lil Daniel u lil tfal oħra bħalu. Grazzi.